Għina, Claire, għattu fardi. Um, u lejla, mħiċħan għamel taħdita bħal-mamlu <laughs> iż nisa taqqabli imma ħanaqralkom mill ktib kullħat ħalla isem warajħ. Miex il-norma fil-letteratura maltija li nikdbu dwar il-nisa, li n-nisa jikdbu dwar il-nisa, li n-nisa jikunu l-protagonisti tal-istoria -tal taħħom stess. U dan u għaktib dwar t nisa. U li għan għarralkom il-lum l-bidu ta' novella ftit itwal li jisima Rosa. U Rosa kienet innanna. Eċet ħajjita kolla san blas, fdal fil-periferija ta' nadur, għat ħarġet minem u rabbit seba tit-tfal pratikament weħeda. Imma fl-ħarra xar snin ta' ħajjita, mamlet xejn, ħlif tħijir ruħa għad-difna. Intafet f-sidġu d u d ir il-rozarju. Libset kazzetti hoxnin u papoġġ gbir u tafet fuq sa'għaja kutra mamula minn kwadri tas xomor, koħol, kohol, sofor u hodor. ċelet radjuċ u... As Semet l-istess programmi u l-istess prezentatori jintervistaw l-istess nis u jiddiskutu temi ġeneriċi li wieħed jistenna li jisib fuq il-radio, fuq l-istazzjon li kħet tisma firri is il saxħa il-mart, il-kura, il-klima li kħel u sintendi, il-fidi. Intafet f-sidġu, ħallit li l-ġisima jinżel, li l-ġogi jibbisu u maħadet ebda deċizjoni oħra. I-pretendit li neputija tagħha taħħa tkunem malija biex jissef trila u t-newlila, t-ixtrila, t-tmaħħa, t-ismaħħa t-gerger, t Intefet f-sidġu, għalqet il-purtell il-ħodor u għaxet fid-daw tal-lampaċ kejkna li kella fu komodina tal-linjam tal-aħmar bl-irħama bajda, għde sodda tal-ħadit. Il-libsa tal-difna, libsi tal-tmin darbit, ridet t taf kif se t-tider fit-tebut. Ridet skunċerta li se tider tajba mux imkitfa, zbeħa, mux mitluqa. Kull meta ħasset li waslet is u li fadal biz ġranet ta' tmiem kienet tibda għad għaddifna. U neputija maħħa. Tejna tilbes, l-ibsa dejjem sewda sintendi, timtet fuq is-sodda, fideja il-kuruna antika, tala għajnea u tajdila toħdila ritrat. Imma dejjem kien jiġri l-istess ħaġa, Is-sijat jaddu, is-siru xur, u l-mewt ma tasalxu u għallura il-libsa kienet tkun laħed d-bilet josfare ftit jow ma baħax toġob ektar, inkella ma baħax toġod sew forsi tkun nixfet ftit iktar. Rosa, ma dan kollu, ma kienieċ marufa l-ħijata ilbisi bisi kienet marufa l-iktar ilbisi bisi tal-irġil, b-mod speċjali għall-lietzet. Kienet l-unika mara f'San Blas li kienet ta' fil-isjen mill-qat l-isfel tal-irġil kollha tar-raħal. Kienet l-unika li waħlet il-kużak ta' kull qalzit ta' kull raġel f'San Blas. L-uniċi tmien il-bisi li ħietet kienu fl-aħħar xar snin ta' ħajjeta. Id-drab xtratu la min id Drab dejjem iswed. L-bisi kollha simili, kollha twal, kollha dojoq minn fuq, kollha jinfetħu mill-qat l-isfel, kollha forma tal litraqa li kellhom kemm xejn differenti kien l on jew il-kmim jew id-drab. Il ommi, dejjem nafa tajt li talmet is-sajjar minn nanna Rosa. Omm, li nanna dejjem irreferita li bħala ommi missierek. n nanna kiti ma kienx ta' fissajr li falxin aqratarja bil-butir. Oħta oh, li z-zewġet li l-ħum tal ta' Londra u kol tal-met is-sajjar minn u waħthom l-oħra li ma żewġitx li l-ħum għal-raġunijiet tal-met kienet koka prima nanna. U nisa kolla raħal ċkejken li twildet trabbietu weċet fiħ, kienu jiru għalija. Kemax il-ħwawar ta' mal-fenek u l-patata kienu ma' max qatmar nesċilom jaqtaw xkienu, kemax il-riħat tal-ħut u l-patata moqlija kienet tinżellasa li l Kif kifu x roza kienet rat li l-kull raġel ġuvni u mux itella l-kuzak tal-qalziet. ġdit jew l imbraqa U x'aktarx ukoll kull qalziet li l-roza kien għallila l-istoria taħajtu. Imma Rosa għat marra kuntat, stejjer taħat tiħor. Rabbit tlet subin u zewċ tibniet li għam ftit wara li sema u li stejjer dwar gbar daqs sam blas u, -u karozzi gbar daqs vapur minnaw sa, -sa Miema. L-ewwel tifel, missieri. Il-taqqa mom jusifer maħalajn Londra biex ġew lura wara sendeja xil-kesħa ma fil It-tini tifel it ġus daħal qasis ta' ħajtu għal-missjoni l-Peru. it It-tillet tifel it karmnu l-taqqa moħt ommi, Teresa, fit-tiċ ta' ħama iż-żewġ wara ftit u telaw Londra u baw jiexu għem. Iż-żewġ tibniet Marija u Petra, orru l awstralja baw jiġu tamblas bissa xi vaganza. In-nannu pal-mewt, għat ma kien puntwali kien jajdilla li se jasal fi xar ta' marzu, mbat jasal fi deċembru. Jowin kella kien jajdilla li se jibat il-flus, fi leġġimat, leġimat, mbat jaslu jennaf warat leċur. Innannu ħalla l nanna armla qabel qabel mit. Aċ talaq kmin innannu? Talaq bil-bahar lejn Londra aċ kul ekk ek kien jamen u rriti kumpalum. ħadem fil-bini, fil-fabriki tal-azzar u sar tal-ħadid u għaw It-trobbija ta' kolla i, il-flus għalatom i, mil-ħjata ta' u meta kienet tasal xie sommaċ kejkna minan żewġa kienet ħafna drabi tasal maħħa itra li tajt li xoll li kellu f'dawk laħar seċur kien telfu, għax ovvjament kien blaktib ta' xoll, bla dokumenti legali u keċħawħ. Generalment kienet tajtu li badaj fit-teċxol iħor, u ma kellux flus biex jivjaġa, Meta darba wahda ħara plejn l-Amerika biex jittanta ħem, minn qabat fuq Ellis Island għad t sħax u wara ħafna testijiet strambi intbat l-ura minn fejta laq hunna għanna miskina dik id-darba għamlet disa xur ma taf ma tisma baħbaru, u ħafna ektar xur ma tara xaħġa ta' flus. Imma ċikku kien iġibela xieħxieħx skont l istaġun u Pietru xifenek jottiġiġa u l-ġbejniet u xiftit ħalip kien iġibom la salvu Taqli t-tet l-ħititlu. U ġanni, ġanni kien da ġej u ħra sejjer. San blas għatma raħafna ġuventur u xebbiet li baqaw momom hum jessirum, ġanni ta' kien u mill- mil-ftit. Il-wesa raba li taqtaw minna duġ li tu jakwista l indipendenza anki jek għandu triq principali wahda. Dik li tibda minn triq t-ġrija u tibqa sejra sabajja ċkejkna it-triq principali blisem ovju ta' Samblas, Blas toffro medet gbar ta' li li għajdu li minn dejjem ta' frott li lawdex kollu. Mi triq principali għanbis tlet triqiet fuq il lamin Wahda l-daħlet orrot, wahda l-ortin, u l-ohra l-wit r riħan Il-triq principali, lejn l axħar timbidel fnizla wiqfa li tieħdok sal-bajja. U min kajja li iqibsa kem biex tinżila, kif ukoll biex titlaħħa speċjalment fis-sajf jiżreġ ta' bezzuna kien jagħmilha tal-inqas darbtej kuljum, għax ir-raba tiegħu kienet fit-tarf tal-wiet. X'aktarx innanna nanna kien ikolla xorti ħafna ikbar li kiku ma waran wara nannu li kien ġej mill-familja ta' Nakkax u li kulħadd kien baqa' jiftakru bħala il-malikon. Ġanni ma kienx avventuru żbiżejjed għalija. U kien sajjar. Tanti dejjem li l-irġiel sbieħ għal. Iżbuħija kienet tara fit-tul. U nannu kien işte il-ġgant ta' San Blas. Ġanni xaktar ħabba fi' silenzju u forsi iju kolar fett t-ħobbu lejn l-axħar ta' ħajjeta. it fuq iz it-tabut ta' nannu Paolo. Tellaq mid-darf San Blas bil-lajma u purċizjoni n-nisa kolla bil-velu tal-bitzilla is sal-Bazilika ta' San Pietru San Paolo. U l-kapillan, t-kellem dwar Pawlu, li dejjem mantna l-familja, li dejjem ħadem għal-familja, li dejjem ħab li l-familja, u mill ftit preparata tal-kapillan, Pawlu reġotti ħed bizwi me ċimiterju tal-post, fej kienem il-qabar miftuħ għet jistenniħ. Għat ma kienet kidbitlu itra sa kem dam jahdem barra. Dejjem kien tistenna li tritiegħu kienu bizzejed biex iqgħu qalba tibqa' d-dija. Ġilura meta wlieda kienu telqu kollha. Ġilura meta eja jaħdem jew ixħala. ma nafx x'kien jagħmel eżatt u sentejn biswara mit. San kollu kien mara l-funeral ta' Paolo, fuq u d tfal fal, blabjatu bil-fjuri fidejom, imbat it tebut fuq il-karru ta' ġanni, jinġibet minn zewġ zwiemel, suwet, eżattament wara jom il-nisa jineħu r-rizarju, jirrepetu latiħom u lej il-misriħ ta' dejem, minn iżomiti roza, minn kemxej wara minn ftit u d minn brasu baxuta ma' jajċejn, imbat wara l-irġil, bil-lietet u l-imis u l-ingravata sewda, Dakin ar-Rosa maħarsieċ lejn l-għletet biex tara ta' minn kien ġdijt, għax qatma kellu bżon jilbsu, jow ta' minn qdijt, għax kien jilbsu kull mal qoddis ta' minn kien s-sikat, għax qabżit l u ta' minn kellu bżon ċinturin, għax jessan Da Dakin rosa ħarsieċ biss lejn l-art. Meta nanna id li t-mut qabel ma t-mut, kintafed bil-għeda fuq siġġu? Bir-radju ċkejken dejjem igerger, tajt il-rużarju jew iż il-kuruna ta' parsi għed tajt il-rużarju u l bisi kienu l-unika ħaġa li għamlet. Tminja b'kollox. Apparti, deċiżjoni inut li l-ħadet fil sena. Bdit tikteb l lil l tagħha li kien ilu mejjet ħdax il-sena. Grazie.